Propju jum biss qabel il-bidu tas-sena l-ġdida, il-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella għamel żjara fi 3 lukandi ewlenin f'San Ġiljan u iltaqa' mal-ħaddiema li għaddejjin bil-preparamenti tagħhom għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejla. Il-Ministru Carmenu Vella fisser kif din is-sena kienet ftit aħjar minn dak mistenni fis-settur tat-turiżmu. Ta' din is-sena aħna konna qed naspiraw illi nilħqu il-1.5 turist. Fil-fatt il-1.5 turist ilħaqnihom sal-aħħar ta' Novembru, jiġifieri se nkunu qed naqbżu sew l-aspirazzjonijiet tagħna. Josef Formosa Gawċi, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, qal li kienet sena tajba ħafna t-turiżmu u ta' rikonoxximent lil ħaddiema kollha. Fi żmien fejn il-lukandi jkunu mimlijin u għaxxieraq lil ħaddiema jingħataw apprezzament għall-ħidma tagħhom. Għal dawk li jaħdmu fil-kċejjen u ristoranti tal-lukandi, dan il-jum huwa wieħed impenjattiv għall-aħħar. Mela bħalissa qegħdin nippreparaw għall-lunch ovvjament. Mbagħad iktar ta' nibdew nippreparaw nifinxjaw għal-lejla. Aħna jkun min pereżempju xef se jippreparaw il-first course u l-middle course u min xefijiet oħra jippreparaw il-main course. Sabiex kollox imur sew f'avvenimenti bħal dawn, jeħtieġ li kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Bħala preparamenti bħallum aħna ndumu nippjanaw jisnu 1 month to 1 month and a half, nieħdu l-bookings, nippjanaw il-menu, nippjanaw il-ħaddiema wkoll. Hija ġurnata busy, aħna dejjem nkunu busy, però llum iktar noqogħdu iktar attenti xi okkażjoni l-ħafna min nies li ħajġu għattamaw hekk l-ewwel tas-sena għandna. Għaldaqstant niftakru f'daw kollha li huma xogħol u nawgurawlhom il-ħidma tajba.